U ssib min jgħidlek imma għal l-imbierek imma l-fejn jagħmel daw it-tip ta' sinjali biex jgħidilna xi ħaġa. U daw is-sinjali mhux iktar iħawdu milli jgħinu. Irridu nifhmu m'eżisti jgħi fil-kuntest kollu illi nkunu qegħdin ngħixu. Is-sinjal għandek bżonnu meta tkun aljenat. Meta tkun aljenat. Meta tkun tlift id-direzzjoni. Meta tant tkun imħawwat illi il-kliem biss mhumiex biżejjed. Mhumiex biżejjed. Inti immaġina tmur fid-deżert tas-Sahara u tintilef. U xi ħadd joqgħod jgħidlek il-kliem, għamel hekk, għamel hekk, għamel hekk. Jgħinek. Però kieku xi ħadd titik mappa b'sinjal iktar ċar, jgħinek iktar. Għandek ir-rotta, it-tara, ta' fejn għandek timxi. Timxi ma' dak is-sinjal hija fuq il-mappa. U allura eżisti jgħi. Meta aħna fil-ħajja tagħna, meta d-dinja u meta forsi anka fil-Knisja, inkunu aljenati waħda sew, meta nitħawdu ma nafux fejn aħna sejrin, meta tant insiru għomja fid-dnub, għalla l-imbierek fil-ħnina tiegħu jagħtina sinjali li jixxukjawna, li ċaqilquna, li ġeluna nistaqsu. U xi drabi jkunu sinjali goffi. Vera sinjali goffi jkunu. Bħal mhuma pereżempju meta tibkien Madonna fid-deriet u fix-xbijat tagħha. Sinjali goffi. Illi verament f'dinja li tkun aljenata jiġbdu l-attenzjoni. Xi ħaġa qed tiġri, xi ħaġa s-sema trid tgħellem il-bniedem biha. Ġesù darba qal, jekk tifqu titkellmu intom, jitkellem il-ġebel. Tiftakruha? Stat wil jibku, huwa l-ġebel li jitkellem fil-fatti. Jitkellem bla kliem. Imma x'tant aħna aljenati li għandna bżonn sinjali hekk u xi drabi daw is-sinjali ikunu wkoll il-persuni. Fi żmien San Franġisk il-Knisja eżisti li kienet għaddejja mument ibes anke d-dinja alla ta' sinjal tal-Franġisku ta' Sisi bil-pjagi li kellu f'idejh saqajh fil-kustat fil-bidla li jagħmel fil-ħajja tiegħu il-mod kif San Franġisk beda jilbes anke l-mod kif beda jilbes kien sinjal u sinjal illi n-nies bdew jiddeħku bih għall-bidu. San Franġis illum inħobbuh ħafna ta' fil-bidu ma kienux iħobbuh, aqraw il-ħajja tiegħu taraw kemm kienu jgħodduh miġnun, kemm kienu jitqu bih. Bil-mod il-mod. Illum qiegħed fuq il-pedestali u kulħadd iħobbu. Wara 800 sena. Imma fi żmienu kemm għadda. Imma kien sinjal eżisti jgħi. Kien sinjal li meta n-nies kienu jħarsu lejh għalihom kien xewka. Fil-veru sens tal-kelma. Mingħajr kliem l-eżempju tiegħu il-mod kif qed jgħix anke l-mod kif qiegħda jilbes mod stramp minn barra jidher eċċentriku xi drabi u kien hemm xi psikjatra jistudjah kien jgħidan naħseb telaq xi ftit. Eħe, ġifieri meta San Franġisk pereżempju neżar win quddiem l-isqof. Jekk tara xi ħadd bla ħwejjeġ tgħidan hemm xi ħaġa kien hon va. Imma rid jagħmlu sinjal tal-bniedem ħieles liberu minn kollox, alla biss huwa s-sigurtà tiegħu, alla biss huwa dak li ħajlibsu li se jagħtih id-dinjità, eħel ta' madwaru daħqu bih imma xukjom. Missilhom il-kuxjenza tagħhom. F'dik l-era tiegħu verament kisser dik il-pride il-kburija li kellhom il-kilba l-flus, anka fil-Knisja. Ma kienx marit, ma kienx. Ma kien sinjal li ċaqlaq u ċaqlaq mill-qiegħ. Ċerti persuni għal l-imbierek jagħtihom din il-vokazzjoni li jkunu sinjal. U sinjal xokkanti. Sinjal kif jgħid xmun għal Ġesù, għax anke Ġesù kien sinjal. Xmun meta l-Madonna u San Ġuseppe preżentaw fit-tempju, xmun għallhom ikun sinjal li jmeruh.
sinjal li jmeruħ. Pero jekk hemm nies li għandhom vokazzjoni partikolari li jkunu sinjal eżisti jgħi u forsi b'mod xokkanti, b'mod qawwi, b'mod differenti mill-bqija. Pero aħna lkoll kemm aħna rridu nkunu sinjal fid-dinja tal-lum. Inti trid tkun sinjal fil-familja tiegħek l-ewwel u qabel kollox. Trid tkun sinjal għal żewġek, għal martek u għal uliedek. Illi anke meta huma jitfixklu ma jafux valuri ħajħadnu. Ma jafux fejn huma sejrin. Jaħarsu lejk u fik jaraw sinjal ċar li ma jħawadhomx. Mhux ħafna li aħna differenti, kulħadd jgħid tiegħu, sinjal ċar li jwassal għand Kristu. Bħalma kienet is-sinjal tal-kewkba li raw islet immaġi li ħadithom man Ġesu. Inti li tkun sinjal fuq il-post tax-xogħol. Li tgħix verament valur insara fuq il-post tax-xogħol, li tgħix il-Vanġelu, li tkun xhud ta' Kristu. Inti msejjaħ li tkun sinjal fil-parroċċa tiegħek, fil-Knisja, fl-laqda tiegħek, fil-movument, fejn tattendi għal growth spirituali tiegħek. Sinjal hemm ukoll. Għax xi drabi anke fil-Knisja mhux kollox sejjer tajjeb eżisti. Jista' jkun illi xi drabi hemm bżonn intom lajċi tkunu sinjal għas-saċerdoti wkoll. San Franġisk kellu jkun sinjal għall-qassisin ta' żmienu li ma kinux dejjem qegħdin jgħixu ħajja tajba. San Franġisk ma marx jajarhom, ħabbhom u bħajtu kien sinjal ta' konverżjoni għalihom. Jiġifieri anke fil-Knisja xi drabi hemm bżonn li jkollna sinjali illi anke jċaqalqu minnu fil-qalba tal-Knisja, is-saċerdoti ma qudiem mal-isfijiet mal-Papa. Anka fil-Knisja għandna bżonn min ikun sinjal. Però mhux sinjal ta' supervi eżisti jgħi. Huwa sinjal ta' umiltà. Mhux sinjal ta' min jippretendi għal jew aħjar minnħatt ieħor. Persuni li jsiru sinjal għax iħallu l-Alla jagħmilhom biex jisiru sinjali. U allura waqt li jarfu li huma stess bnedmin minn dajfa, però jarfu li fihom qed taħdem din il-qawwa ta' Alla. Kiegħu nitolbu għad il-grazzja llum. Li ma nibżawx nilqgħu is-sejjaħ li nkunu sinjal, number one. Illi dawk il-persuni li l-mulej jagħmilhom sinjal, anke jekk f'moħħna f'għajnejna Alla jagħmilhom sinjal b'affarijiet li għalina huma strambi, li għalina ma jfissru xejn, jew għalina jħawduna aktar. Narfu nisktu. Nisktu. Quddiem is-sinjal mhux tirraġuna trid tiskot u tħalli s-sinjal ikellmek hu. Tara Alla x'qed jgħidlek b'dak is-sinjal. Sikket il-moħħok, il-loġika, r-raġunamenti tiegħek. Ara l-mulej x'qed jgħid. Għax ħafna drabi Alla juża affarijiet sempliċi li jidrubluha inutli biex iġib fix-xejn l-erf tal-urrif, l-erf ta' min jaħseb li jifhem. Għallek jaħdem. Mela ma nibżawx naċċettaw is-sejħa li nkunu sinjal u meta naraw li ħadd toħru sinjal għalina bl-umiltà kollha nilqgħuh naċċettawh bħala rigal mis-sema għalina. Il-qalinna l-Arċisqof fuq il-bżonn li tilqu kollox mill-kelma ta' Alla. Issimgħu ftit. Paragrafu minna. L-edukazzjoni vera fil-fidi tista' sseħ biss fl-arfin iktar profond tal-kelma ta' Alla. Jeħtieġ narfu l-ħtieġa urġenti. L-ħtieġa urġenti. Li l-kelma ta' Alla terġa' sipposta fil-qalba tal-komunitajiet parrokjali tagħna u fiċ-ċentru tal-qdiet u l-movimenti li animaw il-Knisja. Inħeġġu biex il-komunitajiet parrokjali tagħna jiffukaw iżjed u jinbnu iżjed fuq il-kelma tagħna. Illum irridu narfu b'onestà li ħafna ħidmit tagħna li ma jitilqux mill-kelma tagħna u li ma jwaslux għaliha
huma biss sforzi inutli li taqlu u mhux jgħinu il-mixja edukattiva tal-poplu tagħna u l-formazzjoni nisranija tagħna. Dan huwa kliem l-isfijiet tagħna. Se ma jitlaqx mill-kelma tal-la. Kif spiegajtilkom, il-kelma tal-la titlob minna li nkunu sinjal. Li ma jitlaqx mill-kelma tal-la huma sforzi. Mulej ġisun tu l-buksa biex dbirek li nalkol miġbura unek. Inti taf dak li jem fil-qalb tagħna. Tina grazza li dan il-randan imqaddes jkunu ta' s-sow ta' sinjal fil-knisja, għal-familji, fuq il-post ta' xogħol. Jkunu sinjal tijak fil-mkien ma' Omna Marija. Berikna mulej, berek il-morda tagħna, berek u koll l-oġġetti reliġjużi kollha li aħna għandna fl-isem ta' Il-Messier tal-Ibn tal-Ispirtu Santu. Il-lejli tajbi.